Shakhtar Donetsk xejn, Inter xejn. L-lum nistaw ngħidu hekk li kulħadd huwa Tellief u ħanispjega għaliex. Għaliex sew ix-Shakhtar u sew l-Inter ridna rebħa illi ir-rebħa ma ġietx on either side, imma sfortunatament kolli nirrimarka wkoll li jekk kien hemm tim li verament rid irrebħa llum kien ix-Shakhtar Donetsk għaliex derwizet li ridu għall-logħba. L-Inter ikolli nistqar illi nagħti raġun il-min kien qiegħed jara l-logħba ħdejja fl-Inter Club Malta u ħareġ kumment Inzaghi niżel għad-dro u l-biża' tiegħi huwa illi fil-fatt hekk ġara. Mill-bqija ifhimni, statistika oħra li tinkwitani hija statistika li ħareġ wieħed mill-ħbib tiegħi illi minn hawnhekk nixtieq insellem li wara l-logħba qal 3 rebħiet mill-aħħar 18 il-logħba fi-Champions League. Issa ok, vera li jiena forsi tisimgħuni ngħid irrid il-lik, imma mbagħad meta tasal dak id-90 minuta tal-logħba ir-rebħa tkun trida voldiri sew qed tilab max-Shakhtar Donetsk, sew qed tilab mal-Milan, sew qed tilab għat-tazza tal-oratorju. Jiġifieri hija statistika inkwitanti. Meta niġu għall-logħba naħseb illi l-aħjar żewġ plejers li kien hemm fil-ground illum kienu Dumfries illi oġobna ħafna fil-fażi difensiva u dan il-plejer li qegħdin taraw fuq l-isfond illi huwa l-plejer illi fil-ferma tiegħi għandu jkun captain il għaliex anke llum rajna f'ħinijiet tal-logħba li wera illi għandu l-karatteristiċi ta' captain. Qed nirreferi għal Milan Skriniar illi kien blata f'nofs il-difiża interista, mexxa d-difiża tajba, ċaħħat li x-Shakhtar minn xi ċansijiet. Jiġifieri jekk ħriġna minn punt minn din il-logħba rridu ngħidu grazzi lilu. Tlifna ġiex ċansi skor ħafna l-ewwel taqsima Dzeko quddiem il-lasta, dak il-ballun anki li jinġidra fil-futbol milgħub kont nagħmlu. Lautaro tilef ċansi ieħor mbagħad fit-tieni taqsima, dawn iċ-ċansijiet irridu nieħduhom f'logħbiet bħal dawn il għaliex jafu jiswewna qares sew illum u sew anki fil-kampjonat, ma nistgħux nitilfu ċansijiet hekk ikolli nammetti llum Lautaro kellu logħba fil-fema tiegħi diżastruża, logħba ta' vot erba'. Ok, kellna dik il-ballun ta' Barella li mbagħad kien sfortunat ukoll u laqat il-lasta il-minduda biss tlifna llum għaliex dan id-drolija huwa opinjoni ta' telfa. Kellna ħafna il-mentalità ma kienx tajba llum l-aħwa, kienet mentalità ta' drolli ma tistax taħdem biha, speċjalment fl-Ewropa. Ok, fl-aħħar ftit omna ma ifhem. Għala ġiex tibla il-gowler tagħhom imma xorta waħda ma kienx ir-riżultat illi ridna. M'hemmx tagħmel ħarsitna setmu fuq il-logħba ta' nhar is-sibt illi għandna kontra is-Sassuolo barra minn darna. Logħba oħra qibsa qabel il-waqfa tan-nazzjonali, jiġifieri issa mbagħad naraw minn hemm ser jiġri ovvjament. Fil-każ tal-grupp tagħna tal-Champions League nistennew ħanaraw Real Madrid u Sheriff ser jagħmlu għalkemm min qed jarmi x-Sheriff huwa żbaljat u din it-twissija diġà milta wkoll fil-vidjow ta' qabel tal-logħba bejn Real Madrid u Inter. Naħseb illi għalissa li għandi ngħid għettu l-appuntament tiegħi bħala vidjow huwa nhar il-ħamis li ġej fid-9 għall-programm l-intervista fejn ser niddiskutu l-V1 Malta series organizzata minn Velocity Esports Racing. Post-match reaction oħra probabbilment ser titla l-ħadd filgħodu il-post-match reaction ta' Sassuolo Inter. Jekk qegħdin taraw il-video issa dan il-video se jerġa' joħroġ ripetizzjoni fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant inkitbu hemmhekk u segwu l-videos kollha li qed ikollna sew daw sew il-programmi tal-intervista kif ukoll il-video logs tal-Formula 1. Għalissa jiena ser nieqaf hawnhekk il-kumplament tal-lejl it-tajjeb, ħodu ħsieb u bħal dejjem Forza Inter.